Hemm bżonn ta' iżjed taħriġ lill LSAs li jaħdmu ma' tfal bl-awtiżmu u iżjed komunikazzjoni mal-ġenituri. Dawn iż-żewġ punti li spikkaw f'dak li jixtiequ ħafna mill-ġenituri ta' tfal bl-awtiżmu li kienu preżenti għal konferenza bit-tema l-awtiżmu u l-edukazzjoni aċċess għal kulħadd. Konferenza li matula ltqajna Melisha Swireb Jones li 12-il sena ilu bdiet taħdem bħala LSA fi skola tal-Knisja. Mawa News spjegat li dak iż-żmien ħasset li taħriġ li ngħatat ma kienx biżżejjed meta kien jinvolvi f'ħafna teorija u ftit prattika. Stqarret li ħassitha frustrata għaliex ixtaqet tajn ħafna iżjed lit-tfal. Issa apart li kont LSA għal 10 snin u issa għallima għal sentejn għandi 3 tfal u it-tifel wieħed minnhom għandu l-awtiżmu. U ovvjament tatni iktar ħeġġa li nitgħallem iktar li nfittex iktar affarijiet nista' nagħmel kemm bħala u kemm bħala għalliema fil-klassi dejjem insibu l-bżonn ta' dan. Biċkejknini jibqgħu fiċ-ċentru tal-attenzjoni l-om ta' 3 tfal sostniet li l-LSAs għandhom jingħataw iżjed taħriġ speċjalizzat. Dan fil-waqt li tiżdied is-sinerġija bejn l-amministrazzjoni u l-għalliema fl-iskejjel u l-ġenituri ta' dawn it-tfal. L-iskola għandha tifhem li huma mihomx qed jiddiljaw mat-tifel biss, hemm familja warah, hemm familja li qed tagħmel minn kollox għalih u l-familja hija support system. Jekk il-familja ħadbati ħajbat it-tifel. Din il-konferenza kienet organizzata mill-Membru Parlamentari Ewropew Mirjam Dalli u rat il-partiċipazzjoni ta' diversi esperti, ġenituri, għalliema u għaqdiet mhux governattivi. Fost dawk li wiġbu għat-ħassib ta' dawk preżenti kien hemm il-Ministru Evarist Bartolo u s-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana bilha ikun li jinstabu soluzzjonijiet għall aktar sfidi komuni li ħabtu wiċċhom magħhom dawn it-tfal. Jekk nagħtuhom l-għajnuna kollha la jikbru għandhom l-adult life kollha tagħhom jagħtu lura għax ħajkunu ċittadini attivi fis-soċjetà u dik li rridu aħna għajnuna biex it-tfal tagħna jkunu membri attivi fis-soċjetà.